triq ħażina u jibda jgħix. Għatuli widen u ħersu lejha jisimu leħni u tidurru. Ħadd nagħmel magħkom li jibqa' dejjem dini meħabti skont il-wedin. X'tiswa il-fliedi mingħajr l-emin fliedi mejtha bla frott fi snin. Nejxu il-kelma għax b'gidba sarraf jekk nindew biha mingħajr twemmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżiż ħejjew irresqu it-talbit tagħna lill-Missierna jew nitolbuh jaħfrilna kull nuqqas li forsi għamilna. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int ħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbuwix sewwa u qalu bejniethom nogħżbulu lill-ġust għaliex hu taxkil għalina fi triqtna u kontra l-emejjel tagħna. Iċċanfarna għax niksru l-liġi. Jixlina għax immorru kontra it-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fil-Alla u sejjaħ lilu nnifsu bien il-mulej. Għalina u ċanfira tal-femit tagħna, naraħ biss taħt għajnejna idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu, ma tixbaħ lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jgħodna ta' nies foloz, jismel drawwietna bħal ħaġa moqżiża. Ħin isejjaħ it-tmiem tal-ġust u jiftaħar li Alla missieru. Ħa naraw u x'veru kliemu, naraw fl-emejjel se jsir minnu. Jekk il-ġustu iben Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija, għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Ek ħasbuha imma tqarqu, momija miħżunitom, ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma basrux li hemm il-ħlas għal qdusija, lanqas marfu li hemm premju għal minu blaħtija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Is-salm. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom.
Jajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismaħħom, midwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Iħarislu għadmu kollu, ebda waħda ma titkissirlu. Jifdi il-mulej il-ħajja tal-qaddej tiegħu, kull min jistkemm fih ma jkollux xi patti. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħoss biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilea għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lud kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għal-Lud il-festa tal-Għarejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll, mhux bid-dijer imma bil-moħħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh. Araw b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat għarfu li dan hu il-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju għolla leħnu u qal: Intom li tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafux. Jien nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. Huma fiċċew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma medd idu fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. U t-leżis issa nkomplu nresqu it-talbit tagħna l-missierna tas-sema li dejjem jismana. Jew nitolbu għal dawk kollha li bħalissa qegħdin ibatu, u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, mod speċjali it-tobba u n-nurses. Resqulek ukoll missier ħanin lilna l-koll aħna li qegħdin f'din mixja tar-Randan imqaddes biex dan iż-żmien partikolari li qegħdin ngħixu fih ikompli jaqgħadina miegħek. Għenna u missier ħanin biex din l-opportunità li għandna li nġabru mingħajr ħafna aljenazzjonijiet ma nħalluwiex titwarrab u tintrema. Għenna biex dak li qegħdin nagħmlu bħalissa iwassalna biex naqdu aktar miegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Imbierek inti malejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs qegħdin nofrulek. Frott tal-arġu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-ruħ. Imbierek inti malejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbuħut bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Fil-glor ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għand dak li wafqu għalina. Ibnek Ġesu Kristu Sidna
li jgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżem fina drawwiet ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bifaħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom wara bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub,
u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaldna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Jew issa ngħidu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li bħalma nħallu warajna li moddi tagħna u nidħlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu f'fehmiet Quddiesa. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U s-sanduru lejn Omna Marija u ngħidu flimkien tliet Avamarijiet biex jitkompli tixħed is-saħħa fuqna tagħti l-għajnuna lilna li t-tobba u l-kull min għandu bżonn jieħu xi deċiżjonijiet. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlobalina mid-dinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.